Il-ħamis flaxija l-mexxej Laburista Joseph Muscat iltaqa' mat-ta' anzjani waqt laqgħa organizzata mill-Partit Laburista fis-City Theatre il-Belt Valletta bit-tema Malta tagħna l-kull. Waqt li kien qed jindirizza lill-anzjani preżenti, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja huwa kommess li jtejjeb il-livell tgħixin ta' kulħadd b'mod partikolari tal-anzjani. Semma kif bir-roadmap ta' gvern ġdid għal 5 snin li ġejjin, il-kontijiet ta' dawn u l-ilma se jkunu qed jorħsu għal kulħadd b'medja ta' 25%. Iżda l-ħafna mill-anzjani u dawk vulnerabbli, jiġifieri għal madwar 27,000 dar, il-kont se jkun qed jorħos b'35%. Dan fil-waqt li l-benefiċċji li kienu jingħataw jibqgħu jingħataw. Joseph Muscat irringrazzja lil veterani għax-xogħol kbir li għamlu tul is-snin biex bnew is-sisin sodi li għandu llum il-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista.